Fidej, fil-qosor. Mir-rabat ukoll. Bil-għodu kif niftaħ għajnejja nistħajjel li qiegħed hemm dejja u matul il-jum inkun fejn inkun inħoss li tinsab qed ħares lejja l-iskola fil-klassi tkun miegħi fil-kien qiegħed hemm qalb fil-friegħi jien żgur li se nsibek dejjem fil-qrib għalkemm kellek tħallina papa tiegħi ma ninsa qatt ismi sabiħ il-loffiċċajt il-kanferi int kont terfani fuq spallejk u dejja s-sod iżomm f'idejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien biex norqod kont tgħidli xi storja jew ninsat kulitek memorja u għalkemm tkun għajjien jekk nitolbok jien kont tagħmel sforz u terġa' tgħidli oħra u meta ma kontx inkun sewwa kont tiġi tkellimni bil-ħlewwa tagħmilli kuraġġ u turejni passaġġ mingħajr ngħaddi jinsa biex nara fit-newwa ma ninsa qatt ismi sabiħ il-loffiċċajt il-kanferi int kont terfani fuq spallejk u dejja s-sod iżomm f'idejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien min jaf kemm kont tkun buri tismani nkanta llum bil-qiegħda hemm pas-soltu mal-mama biss naf li minn hemm fuq qed titbissem għaliex taf illi qed inkanta lik għażiż papa. U dejja s-sod iżomm f'idejk u għalkemm illum m'għadniex flimkien nibqgħu magħquda fil-ġejjien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul iż-żmien niftakrek f'qalbi nżommok f'qalbi matul Grazzi ħafna u proset lill-Ester.